L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Profeta Ġeremija. Qarraqtni mulej, u jien tqarraqt. Kont aqwa minni, u għelibtni. Jien sirt id-daħka ta' kuljum, kulħadd jiddieħak bija. Kull meta niġi nitkellem, jien ngħajjat u nxandar moħqrija u ħsara. Il-kelma tal-mulej saret għalija tajjir u tmaqdir kuljum. U jien qed ma nsemmihx aktar, ma nitkellimx aktar fismu. Iżda f'qalbi hemm bħal nar jaqbad, magħluq f'għadmi. Ejjejt inżommu magħluq ġo fija, ma niflaħx aktar għalih. Il-kelma tal-mulej. Sam responsorjali. Għalik imxenna jiena mulej, Alla tiegħi. Alla tiegħi jent. Lilek ħerqan infittex, ruħi bil-għaġġ għalik. Għalik imxenna jiena, bħal art nixfa maħruqa bla ilma. Għalik imxenna jiena mulej, Alla tiegħi. Għalhekk ġejt narak fit-tempju mqaddes tiegħek biex nitaxxaq bis-seta u l-glorja tiegħek. Għax it-tiba tiegħek aħjar mill-ħajja, xuftejja jxandru it-tifħir tiegħek. Għalik imxenna jiena mulej, Alla tiegħi. Għalhekk imbirkek tul ħajti kollha, nolli jdejja u nsejjaħ ismek. Bħal bikel mill-aħjar li jsemmen nintela' u jannilek fommi b'xuftejn ferrieħa. Għalik imxenna jiena mulej, Alla tiegħi. Għax int kont għajnuna għalija, għaddel ta' ġwien ħajk nanni bil-ferħ. Miegħek tingħaqad ruħi, int tweżinni bil-leminija tiegħek. Għalik imxenna jiena mulej, Alla tiegħi. It-tieni qari. Qari mill-ittra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Nitlobkom ħuti għal ħniena ta' Alla. Offru ġisimkom b'sagrifiċċju ħaj, qaddis joġob lil Alla, jiġifieri il-qima spiritwali tagħkom. Timxux max-xejra ta' din id-dinja, iżda nbidlu skont it-tiġdid ta' femietkom biex isaħħilkom tarfu x'inhi r-rieda ta' Alla, x'inhu t-tajjeb li jogħġbu, x'inhu perfett. Il-kelma tal-mulej. L-Evanġelju. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu beda juri lid-dixxipli tiegħu li kien meħtieġ għalih li jmur Ġerusalemm, jisofri ħafna mix-xjūħ u l-qassisin il-kbar u l-kittieba, joqtluh u fit-tielet jum iqum. Pietru ġibdu lejh u beda jlumu u jgħidlu, Alla ħares mulej, ma jkun qatt li dan jgħaddi minn għalik? Iżda Ġesu dar u qal lil Pietru, itlaq minn qudiemi, ja Xitan, int tfixkil għalija, għax m'intix tqis il-ħwejjeġ ta' Alla imma qiegħed taħsibha ta' bniedem li int. Imbagħad qal lid-dixxipli tiegħu, jekk xi ħadd irid jiġi warajja, għandu jiċħad lilu nnifsu, jerfa' salibu u jimxi warajja. Għax min irid isalva ħajtu jitlifha, imma min jitlef ħajtu għall-imħabba tiegħi isiba. Għax ikun jiswielu l-bniedem jekk jikseb id-dinja kollha u mbagħad jitlef ħajtu. Jew xi prezz se jagħti l-bniedem biex isalva ħajtu. Għax bin il-bniedem għandu jiġi fil-glorja ta' missieru flimkien mal-anġli tiegħu. U mbagħad irot lil kull wieħed skont ma wieħed ikun għamel. Il-kelma tal-mulej.